Għaddej ix-xogħol fuq l-ewwel fażi tal-proġett tal-kumpless tar-rugby u l-futboll f'Kordin. Din iż-żona li maż-żmien kienet suġġetta għar-rimi ta' skart tossiku bħalissa qed tgawdi minn investiment ta' 650,000 euro, skont kif maqbul mal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi. Il-perit tal-proġett Johann Farrugia spjegalna kif instabu 3 tipi ta' skart. Ġie identifikat mill-istudji li hawn 3 tipi ta' materjal, hazardous contaminated, contaminated u materjal normali. Il-hazardous contaminated jrid jiġi esportat għax f'pajjiżna m'hawnx faċilità li tista' tilqa' dal-materjal. U stmat kif ma' 940 metru kubu ta' skart se jiġi esportat lejn pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fejn jista' jiġi trattat kif suppost. Farrugia semma wkoll kif ser jiġu eliminati l-ventilaturi eżistenti minn żmien l-Ingliżi biex minflokhom jinbnew oħrajn orizzontali. Il-kap eżekuttiv ta' Project Plus li qed imexxi l-proġett spjega li l-kumpless ser jilqa' fuq minn 600 spettatur u se jkollu faċilitajiet bħal uffiċini, ristorant u parkeġġ. Bażikament dan is-sit ħajjiġi trasformat f'stadium tal-rugby u futboll. Ovvjament ħajġi ddiżinjat għal standards tal-UEFA u li jirrikredu l-Ewropa biex ikollna pitch li huwa jilħaq l-standards kollha tal-Ewropa u internazzjonali wkoll. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch innota kif minħabba l-istat tas-sit kellhom jittieħdu passi rigorużi biex iż-żona tal-madwar tkun issalvagwardjata. Kellna sfidi partikolari, sfidi li fuq din l-art li l-abbandonata għal 20 ta' snin matul iż-żmien spiċċat miżbla imma anke b'elementi tossiċi u allura kien hemm proċeduri rigorużi li wieħed irid isegwi u proprju dak ix-xogħol issa wasal fl-aħħar fażi tiegħu.